ser nkun jgħat nitkellem fil-ħin li ġej ma' Dr. Steve Borch. Ma' Steve ħankun jgħat nitkellem dwar Charles Fava illi fil-passat kien fotografu sportiv, nistgħu ngħidu wkoll pionier fil-fotografija sportiva f'pajjiżna. Steve, insellimlek u grazzi ħafna illi tinsab hawnhekk miegħi llum wara nofsinhar. Din il-wirja, bħalissa għaddejja din il-wirja għandha sal-ġimgħa d-dieħla għaddejja pjuttost anke ftit iktar għaliex sas-6 ta' Jannar tibqa' għaddejja din il-wirja. Imma għaliex Charles Fava? Mela, qabel xejn jiena ġej mill-qasam storiku wkoll, apparti sportiv, u parti mill-memorja kollettiva tal-poplu Malti. L-Arkivju Nazzjonali għandhom mijiet eluf ta' dokumenti, ħafna minnhom imorru lura anki minn żmien ta' qabel il-Kavallieri, pereżempju il-Konsolato del Mare, qegħdin l-Imdina, u mbagħad għandhom ħafna dokumenti ta' kif kien jitmexxa l-gvern kolonjali, dokumenti, files ta' Malta. Però għandhom proġett interessanti ħafna, Chris, li huwa proġett memorja. U dan jinkludi kollezzjonijiet ta' diversi temi li huma parti dokumenti anki fotografiċi, anki audiovisiv tal-poplu Malti. U jmorru lura snin, ġifieri ikollok fuq il-folklor, ikollok fuq it-tisjir, ikollok fuq ix-xenarju ta' Malta, postijiet storiċi. U jiena kemm anki bħala arkivista u anki bħala persuna li ħafna involut mal-Arkivji Nazzjonali, fi żmien il-Covid ħassejt, tiftakru sew li aħna konna maqfulin fid-dar tagħna, ħassejt li l-Arkivji Nazzjonali hemm bżonn li ikabbru l-kollezzjoni dwar materjal brabta sportiva. U fil-fatt ġieni ħsieb dwar x'sar minnu l-materjal li kien jiffotografa Charlie Fava. U hemmhekk il-Charlie Fava ktibt fuq Facebook, fuq Messenger lil-libnu biex nistaqsih hekk hux iben Charlie Fava, peress Charlie Fava kien miet fl-2009, u għalli iwa. U minn hemm beda kuntatt ma' ibnu u bdejna nitkellmu dwar il-legat, il-kollezzjoni li kellu missieru. Charlie Fava, l-istorja tiegħu hija interessanti ħafna. Jiena kont nafu, peress li jien kont coach tan-nursery tal-water polo. Għamilt numru ta' snin attiv fil-water polo ma' Marsa Scala Sports Club. Kelli nursery ta' madwar 80 tifel u niftakar li dan Charlie Fava kien idur il-pitches fis-sajf kull pitch, immaġinabbli li hawn Malta jiġifieri jibda minn San Pawl il-Baħar, Barakudas, ġi l-pitch ta' Birżebbuġa u qalli iġbor it-tfal ħanieħu r-ritratt tagħkom. U jien qedtlu speċi inti minn inti. U qalli jien Charlie Fava. U minn hemm nibtet biberija li damet is-snin, għaliex snin ta' wara jien anku kont ġurnalista sportiv freelance, l-iktar li kont nirrapporta fuq futbol u f'ġurnali barranin u anki water polo, anki barra minn Malta, water polo Malti. U Charlie Fava, l-istorja tiegħu interessanti ħafna. Qabel xejn huwa ħu Giusi Fava minn Taslima, mill-parroċċja tas-Sacro Cuore. Meta studja kien daħal bħala apprentice tat-Tarzna u kien electrical fitter. Da ġara li fl-1940 kien qiegħed fuq rifit ta' vapur barra mill-port il-kbir u l-Kastilja fejn kien hemm is-signals qalu lid-destroyer qalu lu tidħolx lura fil-port għax ġej attakk fuq Malta. Qabdu destroyer u ħuduh li Xandra li qiegħda kważi 1000 mil il-bot minn Malta. U da Charlie Fava bla ħsieb flok mar id-dar dakinhar kien fi triqtu lejn l-Eġittu. Hemmhekk apparti li x-xogħol mal-militar li kien qed jagħmel, beda jara ħafna attività sportiva, l-boxing, it-tennis, il-futbol amatorjali, kif ukoll il-futbol tal-kampjonat Eġizzjan. U kien dilettant ukoll ħafna tal-fotografija, fil-fatt beda jistudja l-fotografija u kif għaddiet il-gwerra wara għalkemm baqa' mas-signals, fis-snin 60 meta kien qiegħed hawn Malta, ġie avviċinat minn ġurnalista ieħor Remigio Sacco li kien ħeġġu biex jibda jiġbed ritratti sportivi ta' attivitajiet f'Malta biex jiġu pubblikati fil-gazzetti tal-Union Press. Dak iż-żmien l-iktar kien hemm popolari kienet il-ħelsien u kellhom waħda jisimha Sport. U Charlie il-missjoni tiegħu ħadha tant bis-serjetà
li dan meta jiena bdejt nevalwa l-kollezzjoni ma kontx naf kemm kbira, immaġinaw, mela dan qed nitkellem ma' ibnu fil-Covid iġib li vjaġġ kaxxi qiegħdhom fil-garaxx, jgħaddu l-perdu ta' kwarantina u nibda mid-dar tiegħi nevalwa il-kollezzjoni ta' Charlie Fava. U minn hemm bdejt nagħmel inventarju. U mill-inventarju bdejt nagħmlu ma' Mary Rose Muscat, beda jidher biċ-ċar il-tema tal-isport, tal-wirt storiku u l-medium li ġibidhom, jekk hux ritratt, jekk hux slide, eċetera, eċetera. Ir-ritratti, il-kollezzjoni, l-ammont li ġibet, beda joħroġ meta kien hemm mal-1000 reel rukkel ta' pellikola tal-35 mm. Għaliex, għax dan kien dejjem ikollu xeba films fil-but, kien ikollu cutting tal-gazzetta biex jara fejn hemm l-avvenimenti sportivi, speċjalment fit-tmiem il-ġimgħa. U allura jgħid jagħmel water polo, jagħmel lime u jaraw kif qed jaraw telespettaturi t-tiġiet tal-ibburdjar. U meta ġifieri dan kollox, bl-ammont ta' slides, bl-ammont ta' ritratti li nafu għaliex dawn l-spools kien ikollhom 36 ritratt, mela hu kkalkulat li lotja li sawwart jiena li qiegħda fl-Arkivi Nazzjonali fiha mal-113,000 ritratt li ġabar manwalment. Jiġifieri dan mhux ritratt diġitali tal-istess xena jew azzjoni sportiva ġibat 100, le, kien studja l-fotografija. Il-ritratti tiegħu apparti li ġibidhom għandhom kompożizzjoni għal-lavori għaddew 40-50 sena li hu ħassib il-composition, l-azzjoni jaqbada fil-moment propizju tagħha u li hemm sabiħ, pereżempju hawnhekk qed naraw il-giggijiet, hawnhekk qed naraw Gerald De Gaetano għaddej il-mibki Gerald De Gaetano kien miegħi l-iskola, s-seminarju. Il-puntu, inti semmejt 113,000 ritratt. Imma dawn huma kollha ritratti relatati mal-isport jew inkella għandu numru ta' ritratti oħrajn ħanajtek li forsi jmorru lil hemm mill-attività sportiva. Le, hu mill-isport nistgħu ngħidu li 85% bej 85 u 90% huma sport. U r-raġuni li Charles Fava kien jiġbed l-ewwel nett ħareġ kemm kien dinamiku. Dan kien jiġbor ċertu sport fil-bidu tagħhom, il-bidu tal-basketball f'Malta, il-netball. Għax tajjeb ngħidu li Charles Fava twieled fl-1917 u allura għalhekk anke din ngħidu fit-tieni gwerra kien jgħid l-Eġittu, mbagħad ovvjament ġi pajjiżna u kellek ħafna sporti li kien għadu anke forsi mhuwiex fil-bidu imma kellek anke għal Malta wara l-gwerra li kienet għadha terġa' issib saqajja l-isport tisib saqajh u allura Charles Fava ħanajdu hekk kien wieħed minn dawk jew inkella l-uniku li kien joqgħod idur l-isport differenti u jieħu ritratti. U kien, mela u kien, jekk għandek tim tal-futbol ngħidu aħna Gudja United jew Hamrun Spartans. Taraw hemmhekk ġifieri b'mod fil-bidu għax ma stajtx noħroġ mid-dar fil-lockdown qed nara negattivi biex inkun naf is-suġġett x'inhu biex il-ħin ma jinħelix. Jiena qed apparti x-xogħol tiegħi li kun nagħmel mid-dar, qed fil-ħin ħieles tiegħi ħa naħdem fuq il-kollezzjoni. Charles li kien jagħmel huwa jiġbed kull plejer biex kif jirrapporta l-logħba għax hu kien fotoġurnalista. Immur id-dar, jikteb ir-rapport, jiżviluppa ritratti fid-dar tiegħu stess, all right? U jkollu ritratti ta' dak il-plejer jew atleta li spikka f'dik l-attività li għadu kif ra, ġifier dan kellu mbagħad bena database file photos li kien jikteb fuq il-pitazzi. U allura meta t-tifel tiegħu ġablek ir-ritratti, inti kellek f'dawn l-eluf ta' ritratti li qegħdin insemmu kellek in-nies pereżempju partikolari illi hemm f'dak ir-ritratt jew inkella kellek toqgħod tagħmel riċerka addizzjonali inti biex issib minn kienu n-nies tar-ritratti. Ibnu Raymond li hemm minn hawnhekk insellimlu tal-ġenerożità mal-poplu Malti għax dan ta' għotja ta' xogħol ta' missieru li tmur mal-50 sena ta' fotografija li dawk peress li fil-gazzetti kienu jiġu pubblikati, fil-gazzetti hemm caption min huma dawn in-nies li ġibet ir-ritratti tagħhom. Però dak
issa ħajkun xogħol tal-arkivi biex kull ritratt ikun ikkatalogat u indeksjat. Imma li kien jagħmel kien jiżviluppahom id-dar ukoll, ġifieri dan kien jieħu ritrattu, jikteb l-istorja tal-ġurnalu u jiżviluppahom. U interessanti wkoll li dan jiena konvint bħall-arkivista li għexieren ta' snin fil-futur ħajbdu jistudjaw ukoll il-wasla tal-mara Maltija fl-isport Malti. Għaliex għax kif qed sewwa inti wara l-gwerra meta Charles Fava beda ħajibda jieħu ritratti, in-nisa Maltin ħafna minnhom kienu jkollhom medja ta' 6 jew 8 tfal. Mela din m'għandix ħin biex tmur tilab il-basketball jew in-netball, imma biex tieħu ħsieb u lieda u l-irġiel l-isport. Chris, ftit kien hawn sport prattikati kienu maġġuri apparti li labu servizzi Ingliżi bħal cricket u il-polo li kien marbut ma' nies onja, imma l-isport popolari Malti kien water polo u football. U allura u niftakru wkoll li f'dak il-perjodu il-ġimgħa tax-xogħol kienet mit-tnejn sas-sibt. Jiġifieri ħafna minn nies kien ikollhom is-sibt wara l-ofsinhar ma jkunu għajjenin mix-xogħol u l-ħadd il-jum tal-mistrieħ. Tantu hekk li kieku wieħed jara l-iskeda tal-attivitajiet sportivi ta' dik l-epoka jinduna li kollu fit tmiem il-ġimgħa. Charles anki kien jiġbed sport bħal boċċi, kien jiġbed sport bħal mini golf, cricket, jiġifieri tantana stampa ċara, dan ħa snapshot tal-isportivi Maltin ta' dawn l-aħħar 40 sena. U babdew jitfaċċaw ġurnalisti tal-sports sportivi oħrajn, però Charles kien wieħed mill-pionieri li għandu wkoll huwa li kien konsistenti u li kien demokratiku f'liema sens li hu ma kienx għalih tagħmel differenza jekk hux qed jiġbed ritratti tat-tim tal-futbol tal-Florjana jew tal-Rendi jew ta' klabb li huwa ftit stabbilit bħal jien naf fil-bidu tax-xajra Tornadoes għall-argument, kien jistma' lil kulħadd l-istess. U dan nista' niġdu jien meta kien lilna lil Marsa Scala tip ta' water polo kien itina l-istess importanza daqs klabs ewlenin li dak iż-żmien kienu Slima Neptune u xi ftit il-Belt. Minn din l-intervista li jogħġbok tagħmilli nieħu spunt u naħseb li huwa propizju li nappella lill-klabs sportivi Maltin kemm dak żaru anki stabbiliti biex jikkomunikaw mal-Arkivi Nazzjonali li għandhom nies professjonisti daw diligenti, dawn nies jafu x'qed jagħmlu biex il-kollezzjonijiet tagħhom jgħadduhom u jippermettu lill-Arkivi Nazzjonali li jagħmlu kopja tagħhom għaliex hemmhekk tkun il-mamma tal-memorja kollettiva sportiva tagħna. Ħantik eżempju, jiena trabbejt li niftakar il-water polo l-aqwa timijiet li kien hawn kien ta' Sliema, kellek il-Peter De Cesare, l-Adrian Meli, l-Michael Soler, l-lum il-ġenerazzjoni żagħżugħa ftit jew ma jafux min huma. Li hija ħasra għaliex daw kienu ta' livell għoli u magħhom kien hemm plejers timijiet tan-Neptunes, nista' ngħidu anki l-Valletta United. U naħseb li jkun xieraq li flok ikunu miżmumin għand il-klabs biss li forsi m'għandhomx kundizzjonijiet klimatiċi li jixirqu għal dokumenti dan huwa wirt intangibbli tiġi digital record li jikkomunikaw mal-Arkivi Nazzjonali u biex jagħmlu ftehim magħhom biex dan il-materjal ikun hemm kopja li tkun aċċessibbli għall poplu Malti. Il-wirja li hemm l-imdina dieda l-Banka Ġuratali. Il-Banka Ġuratali l-imdina qiegħda tajjeb, qiegħda għal min ma jafx fejn il-Banka Ġuratali dik qiegħda fil-pjazza fil-kantuniera mal-pjazza tal-Katedral, il-binja tar-Rokna. Dan huwa palazz tal-ġudikatura antik. U hija bla ħlas, hija mit-tnejn sal-ġimgħa mid-9 ta' filgħodu sas-sagħtejn u tinqasam hija bil-Malti u bl-Ingliż u tinqasam f'erba' hija s-snin Eġizzjani ta' Charlie Fava u anki nistgħu ngħidu. Rajna minnhom pereżempju jgħat mal-piramidi pereżempju fil-Eġittu. Minn hemm ukoll tnebbaħ l-wirt storiku tantu hekk li Charlie Fava għalkemm mhux brabta sportiva, imma ġibet il-fortifikazzjonijiet u s-siti arkeoloġiċi ta' Malta, ġibet eluf ta' ritratti tagħhom, mela allura tagħna dokument ta' Malta dawn is-swar u l-knejjes rurali kif kienu 40-50 sen ilu.
Imma mbagħad it-tieni taqsima hija dwar l-sportivi Maltin u l-sport Malti li Charlie Fava ġibet fl-azzjoni. It-tielet hija l-dinjitarji sportivi li Charlie Fava ltaqa' magħhom f'Malta. U Charlie Fava ltaqa' ma' nistgħu ngħidu l-nies importanti li ġewwa Malta prominenti fil-qasam sportiv, nistgħu ngħidu kollha ltaqa' magħhom. U nies bħal Emil Zapotek, bħal Sir Roger Bannister, għandek lil nies bħal Eusebio, Svenna Goran Eriksson. Daw hemm ritratti tagħhom qegħdin għall-wirja. Mbagħad għandek ir-raba' taqsima hija dwar il-patrimonju u l-poplu Malti li Charlie Fava kien iħobb b'tant qalb kbira. Apparti minn hekk, meta jiena ħsibt ġewwa xileb l-evalwazzjoni lesta. Qed mela xogħol li għamiltu l-Arkivi Nazzjonali ġabru l-materjal minn għandi u ċempilli ibnu, Raymond, u għalli sibt iktar materjal. U dan kien xi sentejn ilu, u l-materjal apparti kien kaxxi bil-labar tal-Pavru dawn enamel pin badges li min qiegħed min huwa ġurnalist sportiv jafsow li meta jiġu timijiet minn barra kemm biex jilagħbu kontra timijiet Maltin kif ukoll meta jiġu fuq kamp ta' taħriġ, speċjalment fix-xitwa jiġu dawn timijiet amatorjali tal-futbol, anki jinlabt kontra tim Svizzer u daw jiġu u dejjem ituk momento, ituk labra tal-Pavru jew iġibu souvenirs ta' pajjiżhom. Dak kellu kollezzjoni. U dik il-kollezzjoni ħadet li ħafna xogħol għaliex kellem ħafna clubs li kienu labu kontra club sportivi Maltin li kienu ġejjin minn pajjiżi komunisti li daw mal-waqgħa tal-ħajt ta' Berlin bidlu l-logo u bidlu l-isem. U allura biex dawn il-badges qabel xejn huma prezzjużi mhux ħassibhom iktar mhux ħajtihom lokħat ta' xi klabb m'għandux jeżisti. U t-tieni hemm ukoll badges ta' clubs bħal Barcellona u Juventus qabel ma kienu rebħu Champions League, allura l-pin badge hija differenti, hija vintage, hija classic li kienu fil-kollezzjoni ta' Fava. U huma dokument ukoll ta' ma x'nistennew fil-kollezzjoni ta' Fava għax jekk huma tawh il-labra tal-Pavru sinjal li hu kien qed jagħmel rapportaġġ ta' dak l-avveniment sportiv. U sinjal ukoll li kien viċin ħafna tagħhom għax inti mhux sempliċement qed tagħmel rapportaġġ għax inti jiena nista' mmur nagħmel rapportaġġ imma qed nara t-tim fil-ground daqshekk u ħallejtu hemm għamilt rapportaġġ u tlaqt. Ġifieri l-fatt li dan għandu tabella li jew x'nistgħu nsejħu li tista' twaħħalha mal-Pavru din għall-badge inti jfisser li dan għad kellu kuntatt li sa ċertu punt jista' jwassal anke saħbiberija. Ekku, huwa kien magħruf ħafna anki mid-diriġenti barranin. Jiena kont kungress tal-UEFA li kien saraw Malta, kien hawn Lennart Johansson meta kien laħaqu l-Iżvediż flok Henry Rumo. U hemmhekk meta tkun kungress tal-UEFA biex jilħaq il-President il-ġdid ikun hemm ħafna tensjoni u l-kbarat kollha tal-UEFA. Jien kont preżenti bħala ġurnalista wkoll. U Charles tista' taħseb li kien maħbub, kulħadd kien jaf li huwa persuna ta' ċertu statura importanti, kien veteran. U kulħadd kien iħobbu u Charles Malta għamlet sow li kemm il-Kumitat Olimpiku Malti laqda kittiba sport kollu onorawh bl-ikbar ġieħ li seta' jingħata mhux għal darba għal darbtejn tlieta għaliex hu baqa' attiv nistgħu ngħidu sa kważi l-aħħar ta' ħajtu. Charles Fava kien sinonimu fil-bidu u rejt ritratt tal-karozza tiegħu. Tinsiex aħna qed nitkellmu f'perjodu sportiv fej il-mezzi tal-social media ma kienux jeżistu, mobile ma kienx jeżisti, u inti li tkun sportiv tibda tixtieq li inti tkun irrapportat għax tgħid ikun hemm nota tal-isforz sportiv tiegħi. U l-karozza kienet tkun is-sinjal li ħajjittieħdu ritratti. U fil-fatt meta aħna konna mmorru ġew xi post biex ikonna xi logħba kif naraw karozza parkjata ta' Charles Fava. Tgħid mela ħanidru. Ħajġu dokumentati ir-ritratti. Ir-ritratti
tiegħu jiena nħeġġeġ in-nies imorru jarawhom għandek madwar biex tara sew għandek madwar siegħa. Hija mhux ħataraw bil-fors ir-ritratti kollha li qed tistennew ħataraw, però ħataraw għażla. Meta l-ewwel 113,000 ritratt, ġifieri jekk jiena ħammur il-banka ġuratali ħankun qed nara l-113,000 ritratt jew ħankun qed nara selezzjoni. Ħatara selezzjoni għażla minnhom biex inti tkun taf liema sportivi, pereżempju kellek l-sportivi nisa fil-netball, kellek fil-basketball, fil-water polo, kellek fil-moto, fil-demolition derby u li kien issir taqali, kellek partiċipanti nisa. Charles Fava dokumentom dawn in-nies u tajjeb li apparti minn hekk. Jiena dik li timpressjonani dwar, u saraħ skużani ħanwaqfek ftit fuq dan il-punt. Qegħdin nitkellmu dwar fotografu li kien snin ilu, fera fej forsi l-sport f'pajjiżna kien aktar jikkonċentra semmejt inti stess. Football, water polo, forsi kellek ftit basketball u naħseb illi anka t-tiġrijiet ta' żwiemel kienu b'xi mod jew ieħor popolari, imma dana Charles Fava kien anka jiffoka fuq sport illi ma kellux ċertu popolarità dak iż-żmien, ma nippruvawx nikkumparaw mal-lum meta għandek il-medja soċjali, għandek it-televiżjoni, għandek iċ-ċans illi naf il-portals tal-gazzetti, eċetera, il-ħin kollu jtellaw. Allura, inti għandek iktar viżabilità. Semmejt anka l-boċċi li forsi huwa sport li iktar marbut ma' sajf Malti fejn ikollok anka tournaments li jkunu jaħarqu. Iżda li min-naħa l-oħra forsi ma tantx jirċievu dik l-attenzjoni viżiva fuq it-televiżjoni u fuq il-medja soċjali, imma Charles Fava kien anka imur jiġbed ritratti f'dawn l-avvenimenti. Anki tal-hockey pereżempju, il-team sports kollha kien anki l-biljardu snooker, pereżempju, ritratt bellezza qiegħed hemm Chris qiegħed ta' Alex Borch u Giusy Grek u Pawlu Mifsud. Jiġifieri kellek tliet sportivi Maltin ta' livell mondjali nista' ngħid, fl-istess perjodu kollha attivi fl-istess żmien u huwa ritratt ippużat din id-darba huwa ritratt ippużat. Imma huwa uniku. Huwa uniku u għandek ir-ritratti ta' Carol Gallia. Carol Gallia li għamlet żmien kbir, tiddomina x-xena sportiva Maltija. Fil-fatt kienet ħafna drabi l-sportiva tas-sena ta' Malta għal ħafna snin, fis-snin 80 u 90 u anki rebħet il-maratona ta' Dublin li hemmhekk ma marx. Charles Fava meta ġibed dar ritratti nistgħu ngħidu kważi kollha Malta, però fis-snin 70 kien tela mal-Kumitat Olimpiku Malti u telaw ħafna disċiplini sportivi magħhom ġo Libja u kienu kompetow ma' timijiet Libjani. Ġifieri hu tela jiġbed ir-ritratti l-Libja li sal-lum naħseb ħafna minnhom għadna ma rajnihomx. U ġibet ukoll it-tellieqa sim minn Pozzallo għal Malta bil-windsurfing. Ġifieri kien sport ukoll windsurfing li kien sport. Żgur li Burdjar jekk ħarsu leha mill-perspettiva tal-lum għandu popolarità kbira, pereżempju naf jekk jieħdu ir-Rolex Middle Sea Race bil-pompa kollha ssir, ġifieri il-ħruġ mill-port il-kbir dirett fuq it-televiżjoni, il-filmati li nkollu tilgħin permezz tal-medja soċjali, imma qed nitkellmu fi żmien fejn da biex tieħu ritratti letteralment la stajt ma kellux drones, ma kellu xejn, rid tmur prattikament fuq jotti ieħor u timxu magħhom. Ekku, u fil-fatt minn Pozzallo Malta kien qiegħed fuq lanċa wkoll, imma ġibet li Burdjar pereżempju ġibet fil-Porta Marsa Xlok, ġibet fil-Port il-Kbir, ġibet fil-Adira, ġibet fil-Kanal ta' Kemuna, it-tlielaq tal-Birer Dingis. Ġifieri dan min huwa jien naħseb min huwa żgur il-sportivi jafu jistgħu jserħu rashom li d-dokumenti ħajkunu fl-arkivi. Iridu jistennew biex jiġu kollha katalogati għax kif qed insemmu huwa ammont enormi, però naħseb li huwa rigal sabiħ. Jiena meta spiċċajt l-materjal marant l-Arkivi Nazzjonali qed mela l-ħolma tiegħi min-naħa tiegħi wettaqta li dawn ġew fid-dar xirqa tagħhom. U għal darb'oħra nsellem mhux biss il-memorja ta' Charlie Fava li din il-wirja tiċċelebra il-xogħol tiegħu imma anki lil-ibnu lil Raymond
li tant ġentilezza, tant kien ferħan, tant kull darba li skopri iktar materjal għax din tinsix li il-kollezzjoni ta' Charlie Fava jien sawwarta, dik kienet sparpaljata u ibnu bedajtin il-materjal u jien naqqat il-dokumentazzjoni kollha tiegħu biex tkun fl-arkivi, tkun immexxija b'mod professjonali. Tinsix li aħna qed nitkellmu kemm fuq il-medium tal-karta, qed nitkellmu fuq il-medium tar-ritratt stampat u qed nitkellmu wkoll fuq slide u anki negattivi f'dawn kollha media differenti li kollha jitolbu li jkunu maħżunin f'temperatura differenti biex ir-ritratti il-tertuqa tkun preservata u ma titlifx il-kjarezza tagħha. Interessanti kif il-fotografu mhux biss ħares lejn l-isport, iżda anke kif tkellimt inti kellu anke pereżempju għal qalbu l-wirt nazzjonali. Semmejt li anke mill-esperjenza li ġab mill-Eġittu kompliha f'pajjiżna billi ġibet ukoll numru ta' ritratti ħanejtek li ma kellhomx x'jaqsmu mal-isport. F'din il-wirja qegħdin ukoll inti semmejthom bħala parti minnhom. Biss kieku kellek tagħżel il-Charles Fava fejn taraħ bħala fotografu sportiv jew inkella fotografu tal-wirt nazzjonali jew inkella kien fotografu tajjeb kollox. Ara, jiena l-Charles Fava meta kont nitkellem miegħu qatt ma tkellimna fuq il-patrimonju storiku. F'snin ta' wara jien kont is-segretarju ta' Fondazzjoni Wirt Artna biex taxxaqa. Ġifieri min jaf kieku kemm konna ngħaddu iktar ħin nitkellmu fuq affarijiet li tant inħobbu, l-isport u l-patrimonju Malti. Ġifieri meta ibnu beda jġib li materjal tal-patrimonju Malti li ħadd ħasda ħelwa għax qed tara dan il-qasam fuq Charlie Fava ma kontx naf jiena li dan il-kappelli rurali li biex tilħaqhom titmur bir-riġel bħal ta' Sanċir fit-trufijiet tar-Rabat u jmur jiġbed ritratt mela dan kien jagħmel ir-riċerka tiegħu anke fl-iktar kappelli remoti li bilkemm jissemmew. Da jaf bihom għax kieku ma jmurx jiġbdulhom ir-ritratti, ma kienx ikun hemm tabelli tat-triq dwarhom dak iż-żmien. Tabelli kienu għall-irħula ħafna mit-tabelli. Le, jiena narah, però bħala fotoġurnalista tal-isport. U il-monument tiegħu hija dil-kollezzjoni, monumenti pubbliċi m'hemmx tiegħu. Ma tantx nemmen monumenti pubbliċi. Monumenti pubbliċi bemilek dak il-legat li tħalli warajk. U hija dil-kollezzjoni għaliex il-fatt li anki qed jiġbed ritratti b'ċertu definizzjoni, b'ċertu dinjità, b'ċertu il-ritratti pereżempju li qed jiġbed tat-timijiet tal-basketball kif qed jintlab li inti trid anki film differenti, action sport li tiġbdu fil-viċin, bħal water polo li inti min jifhem fil-fotografija jaf li meta tiġbed l-ilma, dak iż-żmien l-ASA tal-film, irid ikun totalment differenti milli jekk qed tiġbed logħba boċċi li hija fuq l-art li mhux bil-fors fiha l-ħeffa li titlob logħba ta' water polo jew hawn li llum kif tafu sew intom li talahom dak it-titjir kollu tal-ilma, allura jrid jiġbed ir-ritratti li ritratt ma jiġix sfukat jew imċajpar imma ċar. Għax dik interessanti, illum bil-kameras li jeżistu illum inti ħadd ritratt, rajt li ma ġikx tajjeb u ħadd ieħor. Fi żmienu inti kif konna fil-passat fl-aħħar mill-aħħar, inti tieħu ritratt u x'qabel ma tiżviluppah ma tkunx taf jekk ġiex tajjeb jew le. Ekku, u dan sewwa qed tajt, fil-fatt ibnu stqar li meta kien imur id-dar wara l-attivitajiet sportivi kien juża l-kamra tal-banju biex jalaqa jagħmel isu d-dark room tiegħu, jiżviluppa r-ritratti hemm kien ikollu t-tilari bil-kimika u mbagħad jonxorhom anki fit-taraġġ, jonxor ir-ritratti inixxifhom u mbagħad jagħmilhom f'envelop biex it-tnejn ibnu jieħu ritratti l-Union Press biex jidhru flimkien mar-rapportaġġ li jkun it-tajpja. U kien ir-rapportaġġ juża typewriter ċeka, dik ukoll qiegħda l-wiri. U wis probabbli min jara jgħid għaliex għamlu pereżempju l-accreditation cards, għaliex għamlu mar-ritratti u mal-labar tal-Pavru
u ritratti digitali, hemm ukoll it-typewriter għall-argument u l-kameras tar-ritratti. Dan biex il-nies li jaraw il-wirja jorbtu iktar ma l-oġġett reali li kien qed juża Fava. Fava l-analiżi li ssir jiena nemmen li hemm biżżejjed materjal biex anke jkun hemm biografija miktuba dwaru għax naħseb wasal il-waqt li apparti li nitkellmu fuq l-sportivi kif tagħmlu sew intom, nitkellmu wkoll fuq nies wara l-kwinti. Pereżempju, in-nies li jiddokumentaw l-isport. Min huma n-nies li jiddokumentaw kif iqattaw għall-ġurnata. Għax dan tmiem il-ġimgħa tiegħu kien ikun iddedikat għall-attivitajiet sportivi li jasal qabel. Jien niftakar sew, Chris, li mhux bħallum ikolkom il-line-up digitali, jiena niftakar meta konna nirrapportaw il-water polo, tmur għand tal-mejda, tikteb il-match card inti, all right, tiktibha bil-lapes fuq biċċa karta tittieħu inti, u mbagħad jiġi ġurnalista ta' gazzetta oħra u li jkun qiegħed jirrapporta attivament sportiv x'imkien ieħor u inti bħala mezz ta' kooperazzjoni tiktieħu il-line-up jekk mhux ukoll tgħidlu eżattament x'ġara fil-waqt li jkun wasalu. U allura mill-mod Spartan, ambjent Spartan li fihom kien jirrapportaw x'hemm xew xita, għax anki immaġinaw li u qed jirrapporta l-lob mill-ground ta' Schreiber, l-lob tal-futbol, waqt li qed tagħmel ix-xita. Dan ma kienx ikollhom xi stent partikolari għalihom, tantu hekk li kien ikun ħafna drabi fil-gazzetti ikun hemm stqarrija mill-laqda tal-kittiba sport li l-faċilitajiet għal fotoġurnalisti u għal ġurnalisti sportivi mhumiex xirqa għal dak li jistennew biex jirrapportaw tajjeb. U allura dan u għexu tul dawk l-20 ta' snin kollha. Sakemm għandha l-wirja fil-banka ġuratale, dak li jkun x'għandu jagħmel biex jiġi jara, kif ukoll forsi tispjegalna ftit. Ġala darba tintemm il-perjodu tal-wirja, x'se jkun qiegħed jiġri minnha? Ser tkun ħanejtek qed tispiċċa u l-memorja ta' Charles Fava tibqa' biss fl-Arkivji Nazzjonali u titħalla hemm jew inkellem xi pjanijiet oħrajn? Le, il-materjal huwa tal-Arkivji Nazzjonali, jiġifieri meta jkun hemm nies li jkunu interessati, in-nies inħeġġiġhom biex jaraw il-wirja sa nhar it-tnejn sa satej ta' wara f'sinar. Nhar it-tnejn 6 ta' Jannar. 6 ta' Jannar. Mhux it-tnejn, mhux għada. Mhux għada, eżatt, fadal. Imma min imbagħad il-materjal ovvjament l-esebiti huma parti mill-kollezzjoni tal-wirja, ġifieri jekk qed insemmu fuq il-kameras tar-ritratti l-accreditation cards, it-typewriter tiegħu dak il-materjal huwa kollu fil-vaults tal-Arkivji Nazzjonali li mbagħad iridu jikkomunikaw magħhom huwa jekk huma jkunu interessati f'xi perjodu, jekk l-Arkivji Nazzjonali, jekk xi perjodu fis-snin 60 pereżempju, jekk l-Arkivji Nazzjonali għamlux il-katalogar ta' kull avveniment jew le. Però naħseb li qed baqa' ħafna xogħol xi jsir, jiġifieri wieħed irid japprezza li din hija kollezzjoni kbira ta' 113,000 ritratt u l-Arkivji Nazzjonali tiġbor kollezzjonijiet mhux biss tal-isport imma ta' kull temm oħra tal-qasam industrijali, tal-qasam politiku, tal-qasam soċjali, tal-Maltin barra minn Malta, tad-diaspora Maltija. Dan għal darb'oħra nerġa' nappella lil-laqdiet sportivi jew lil kolletturi li għandhom materjal marbut, għax pereżempju jiena nafsow li fil-Club Water Polo dejjem kienu kien hemm persuna li jieħu ħsieb kollezzjoni tal-klabb, imma din ma tkunx qiegħda ssir ikkurata fuq livell professjonali, imma fuq livell għalkemm imlija passjoni fuq livell ta' dilettantesku. Mhux l-ewwel darba li nara ritratti sportivi li xi ħadd jagħmilhom jew fi gwarniċ jew jagħtilhom parti mid-dettall jew itaqqabhom biex iwaħħalhom mal-ħajt, pereżempju, ngħidha x'osservajta tiġri ta' żwiemel. Id-dilettanti ta' żwiemel jekk tmur fir-remissi
tarhom kollha b'ritratti ta' żwiemel u jistgħu jgħidulek l-ismijiet kollha, imma meta jmut Meżat m'għandekx preservazzjoni biżżejjed l-ebda preservazzjoni u meta jmut dak id-dilettant tmut parti mill-istorja ta' Malta x'jista' jkun li jew żiemel ta' dik ir-remissa jew inkella żiemel li kien isegwi u li ma ġbaqa' ritratti tagħhom. Dik hija parti naħseb jiena li wieħed irid jikkonsidra hija id-dokumenti sportivi. Aħna biex inkunu nafu pereżempju il-water polo l-ASA li dal-waqt tal 100 sena. Kieku jiena nistaqsi imma t-timijiet tal-water polo kontu tafu li kien hawn tim ta' water polo jismu tal-Gżira u ieħor Atalanta u ħafna minn nies ma jafux ħlif dawk li fis-snin 60 kienu jsegwu l-water polo u jiena naħseb li anki t-timijiet tal-boċċi qabel ma twaqfet il-Federazzjoni tal-Klabs tal-Boċċi għaw Malta, kellek ħafna lob tal-boċċi li jintlab nhar ta' Ħadd mid-dilettanti imma mhux b'kompetizzjoni organizzata ta' klabs imma kienu jkunu bejn il-ħbieb jew individwi anki fl-iktar postijiet imwarba f'Malta. Ġifieri jiena nemmen li l-associations sportivi Maltin anki l-ġurnalisti sportivi jieħdu spunt minn dak li qed ngħid jien biex ikun hemm legat kontinwu tal-dokument mhux biss tar-riżultat imma ritratt fotografiku jew audiovisiv ta' dik l-attività u nista' ngħid ukoll li jiena kont ukoll wieħed mill-uffiċjali tal-Kumitat Olimpiku Malti għall-lob tal-pajjiżi żgħar it-tieni darba li saru hawn Malta meta xef di missjon kien Pippo Bsajla, kien hemm tim ta' 13 ruħ u peress li dawn huma kull sentejn l-attivitajiet issa Andorra, hemm bżonn li jkun hemm arkivju wkoll tal-isportivi ta' Maltin li ħadu sehem jirrappreżentaw lil Malta fil-logħob tal-pajjiżi żgħar. Chris, hemmhekk wieħed mir-ritratti li wriet kien ta' Gerald De Gaetano. Gerald De Gaetano kien l-ewwel atleta Malti li rebaħ midalji fil-logħob tal-pajjiżi żgħar. Ġifieri Charlie Fava ġibet l-atleti Maltin meta saru l-edizzjonijiet f'Malta. Imma mhux barra minn Malta, ġifieri ara kemm hemm xogħol ta' arkivjar li jrid isir. Steve, grazzi ħafna li kont miegħi llum wara nofsinhar, nista' ngħid illi ftaħt il-nagħtiqa mhux biss dwar Charles Fava iżda wkoll dwar l-Arkivji Nazzjonali anke ningħaqad mal-appell tiegħek illi kemm jista' jkun klabb sportivi, ġifieri huma min huma tal-liema dixxilpina huma jagħmlu kuntatt mal-Arkivji Nazzjonali sabiex dak illi għandhom tal-passat jarkivjawh għar-raġuni li illum ninsabu fera digitali, ġifieri llum tieħu ritratti jittellaħħom fil-medja soċjali, tista' żommhom fuq il-computer tiegħek, hard disk għandek fejn iżommhom. Imma ritratti oħrajn tal-passat, kemm dawk li kienu żviluppati oħrajn li forsi baqgħu ma ġew żviluppati qatt, daw wieħed irid jippreservhom. Semmejt inti stess matul din l-intervista anke t-temperaturi li tikkonservhom fihom trid toqgħod attent u allura naħseb illi iva tagħmel sens mu ningħaqad miegħek b'dan l-appell illi l-assoċjazzjonijiet sportivi jitkellmu mal-Arkivji Nazzjonali sabiex jippruvaw jikkonservaw dak li għandhom xejn ikunu qed jikkonservaw l-istorja tagħhom. Ekku. Grazzi ħafna wara nofsinhar it-tajjeb lilek u grazzi tal-li ġejt hawnhekk inħeġġeġkom ukoll sabiex min jixtieq tmorru taraw ukoll il-wirja dwar il-fotografu Charles Fava l-Banka Ġuratale sa' 6 ta' Jannar ftit ġranet oħra fadlilha din il-wirja. Għandna ser inkomplu il-programm ta'